Jum biss wara l-inċident fil-Birgu fejn l-istatwa spiċċat mingħajr id-drieħ ix-xellugija, l-Arċipriet Kanonku Dunkarm Busuttil irrakkonta kif fl-eħħa ta' berqa l-atmosfera ta' ferħ fil-purċissjoni nbidlet f'waħda ta' dieqa kbira. Dan wara li l-istatwa tal-Irxoxt weħlet ma' kejbil ta' kumpanija privata li allegatament kien imdendel f'livell baxx ħafna fi triq il-ħabs l-antik. U fil-li tkun hekk f'dak il-fer kollu kien hawn ħafna nies, ġifieri hawnhekk il-kottonera din il-festa tanti għanfittxija ġifieri. U f'daqqa waħda inqala inċident li meta tawni jiddu fidi xaqla raqalija ġveru għax tinħasat hekk tieħu tgħid Marelli x'ġara. U allura kommozzjoni kbiru iktar irreffija. L-Arċipriet kompla jispjega kif il-ħadd filgħaxija mar fuq il-post sabiex jipprova jifhem eżattament x'seta' wassal għal dan l-inċident sfortunat. Filgħaxija mort nara u rajt imbierek ta' kejbil bandla. Imma bandla kien. Fuq għaddejjin tal-animal temma din sew kif għandhom ikunu. Ta' bandla jien, imma da mhux suppost kejbil. U ma nafx ta' minnu, ma ta' dawl żgur mhuwiex. Bandla sewda sejra. Allura kellimu nagħmel rapportu. L-Arċipriet saħaq li huwa kellu jagħmel dan il-pass fl-aħjar interess tal-ġirbin. Jiena għamilt rapport għaliex mhux ħwejġi. Rrid nagħti sodisfazzjon il-Vittorjożani, nagħti sodisfazzjon lill-Kurja u lis-Superjuri, ġifieri aħna naħdmu flimkien. Inkwien, ġifieri obbligatu, ma jiena nista' nerfa' responsabilità bħal dik, ta' storja bħal dik. Sorsi ta' min jorbot fuqhom qalu lil One News illi kmien it-tnejn filgħodu intlemħu xi ħaddiema tal-istess kumpanija privata jirranġaw dan il-kejbil. Il-preżenza ta' dawn il-ħaddiema qajmet ċertu rabja fost ir-residenti ta' dawk l-inħawi. L-Arċipriet spjega li kien imnalla li r-reffija jerfgħu l-istatwa fuq idhom għaliex li kieku refgħu l-istatwa fuq spallejhom seta' kien hemm konsegwenzi korroħ. Kieku kien fuq l-ispalla u ġrew, kieku hemm ma konniex inkompluh li xorx għax kienu jwaġġgħu n-nies żgur. Għax il-ħabbe il-kejbil kien jiġi f'nofs l-istatwa. F'nofs l-istatwa żommhom, taħsadhom u joħorġulek minn taħt il-lasti u fuq min jaqa' joqtol żgur dak il-piż dak travu ta'. Mistoqsi dwar min ser jagħmel tajjeb għall-ħsara, l-Arċipriet wieġeb illi qed jistenna li jsir rapport mir-restawratur Renzo Gawci. Apparti li waqa' drieħ ix-xellugija tal-Irxoxt, il-ħsara saret ukoll fuq l-arblu tal-bandiera tal-fidda. Madankollu kollox ser iħollu jorbot fuq l-analiżi dettaljata tar-restawratur li minn hawn ftit ieħor ser ikollu fidejh l-istatwa. Dwar il-ħlas tad-danni l-Arċipriet qed jittama li minnu responsabbli għal dan l-att negliġenti jagħmel tajjeb għall-ħsara.